Asli għanna fakruna? Jew inkella. Hello, minna nafuq l-linja? Hello, good morning. Good morning, who's there? Carmen mill-imqabba. Hello, Carmen, mill-imqabba. Xkun jomu, Karma? Li nafir raġġo jien, ħaj raġġo. Hello, hi Carmen. Xorta ma t-li jomu, Karma? Kamilleri. How are you doing, Carmen? I'm fine. Not too bad. Xizzarra Carmen. Kulħadd tar-raġġo jisaqsi hawn etnejn. Mhux l-aħjar, mhux l-isma. Wejja. Meta noqogħdu naraw lilkom, inkunu kulħadd serħanin. Tajja. Dak laqwa. Tifhem? U mella. Hekk irridu aħna. U mella. Mela, għajdina naqra inti illum xħassajjar xandi Jiena għadni kif edan xarrab il-ful ħanamel ftit bigilla. Don't be a fool, eh? U le, I'm not a fool. Ħansajjar il-bigilla l-lejla. il-bigil. ħanamel ftit ros u koll. U forsi namel xi ftit soppa tal-qaraħmar. Il-bigilla tamela bajda. Il-bigilla tamela bajda jew Bajda kannella. flimma sens, le, dik skont il-ful. Skont Li il-ful. kollok, eżatt. Għaxaw il-ful ta' ġirba. U għaw il-ful kbir. Ġirbin tal-birgu għalek jidlom ġirbin. Ejja, għajna raġal tijaj tal-ġirbi su isibu għom. Imma mux mandux jaqsam mal-birgu. Carmen, kull jum issajjar ħafna inti? Biex bil-forsi t-sajjar sabiħa. Imma le, ġifiri ħafna Le, platti. mux bil-fors. Mux dejjem. Mux bil-forsa, xin platt wieħed insajjar. For course miex kajla. Mela, Ħafna portions. ħafna portions. Karma, imma inti bħala il-konvent tijak. Għax aħna l-konvent tagħna mhux Li joħroġ. Le aħna għandek xi 3 set menus bil-for. Għax it-tifel mod. Eżempju bħalissa t-tifla għajdilhom fuq ix Tifla bħalissa qabdet tikol il-ħass. il-ħass. Ara, ma doffirta. Ma nistax nifhem daqita u għġbita. U kull-jum tit-sandwich bil-ħass. Sandwich bil-ħass. Issa ġifiri fil-ħaxija sandwich bil-ħass tikol. Iprova mlila l-spinaċi, ħadra. Mux mollija, tajċ kemmi tajba. Fottuwa tajt, dejjem nibdew ndaħlu Le, mux bil-ħass bis, ovvja bil-perzut, bil-ġofa, bil-potir, imma għetjo ġoba l-ħass. Asli għanna fakruna? Jew inkella fażola twila l-ħadra tajba wisli. Jow biex inkunu klip Brussels sprouts. Daqsekku. Ħanajdlek di, jien kollox inħobb. Anka jien. Imma? Imma l-mara liktar. Eżat, uħa għali tħobba Għatma gideb, għatma gideb. Għara kif xal, witch, għara kif. Għatma gideb Daniela li jgħajin. Unieħu, il-lejla nieħu ġiġpuntik. Eżat, jgħafna għallu bat istħi miskina. Ajma.